li sseħibt ma' Alla fin-natura tiegħu. La terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mhux xierqa. F'dan il-lejl qaddis tal-miliet nilqakom għall-uffiċċju tal-qari bil-kant tal-għanijiet tal-miliet u l-priedka tat-tifel mill-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. F'nofs il-lejl, l-Arċisqof Charles Cicluna imexxi quddiesa fis-solennità ta' twelid ta' Sidna Ġesu Kristu u jikkonċelebra il-Kapitlu Metropolitan. Niżel fostna mis-seba' slim tas-saw. Illum feċċ id-dawl tal-fidwa l-ġdida, il-jum imħejja lina sa mill-qedem, il-jum tal-għela ta' dejjem. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu l-Messija l-Mulej. U bħala sinjal kolkom dan, issibu tarbija mfisqija u memduda f'maxtura. Aziz Arċisqof tagħna, Monsinjuri u Aħwan Sara. Dis-sena metzlili biex naqsam magħkom ftit ħsibijiet dan il-katedral armat tan sabiħ. Il-lejla ġejna biex niċċelebraw ġajja kbira li markat għal dejjem l-istorja tal-umanità. Il-miliet minn dejjem kien ikebbes il-ferħ fit-qlub il-bledwin, mhux anqas lili. Kemm inħobb ngħidha ma' l-papa nżinu d-dar bil-narmaw is-siġġa tal-miliet, il-figura tal-Babbil fil-maxtura u nibdu l-presepju. Kemm iħobb l-għanijiet tal-miliet li kell il-ħelu u r-rigali naqilgħu minn dawk li tantu ħobbuna. Insomma, żmien li nkun nistenni bil-ħerqa u ma nbidlu ma' xejn. Iżda, issa ġejna biex niċċelebraw il-ġrajja li tagħti sens il-kull ma' u sabiħ u għal-qalbna f'dawn il-jiem. Ġejna biex niċċelebraw bil-ferħ it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġejna għax nemnu dak li Ġesu stess qal lil Nikodemu. Alla hekk ħabb lid-dinja li bagħat li l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmel fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ġie hawn fostna għax jħobb li l-bnedmin kollha huma min huma. Din is-sena ftit ġimgħata qabel ma faqqet gwerra qalila, kelli xort inżur l-art imqazza fejn twieled, għex, miet u x-xox ta' Ġesu. U għalhekk stajt inħoss u nifhem aktar il-ġrajja li se niddeskrivilkom. Fl-aħħar f'Qajjar, Nazzaret, l-Arkanġu Gabriel żar lil Marija, għarusa ta' Ġuseppe il-Massu daxxa. U ħabbrilha li ġiet magħżula biex issirhom Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U qalilha u jkun kbir u jissejjaħ bil-għoli. Marja tħawdet ħafna din l-aħbar, ma sidetx tifhem kif u beżet, iżda aċċettat u qalet ikun minni skont kemmtek. U kif hemm minqux fil-Bażilika ta' Nazzaret, verbum dej hekk karo factum est, li bent Alla hawnhekk sar bniedem.
ma kienx ħaġa fiva mal-Marija biex jispjega kollox il-Giuseppi. U meta qaltlu Giuseppi wkoll ħassu mħawwad ġmielu. Għalhekk Alla batlu anġlu fil-ħolm biex jgħidu li dak li qaltu Marija u kollu veru. U li lilu Alla għażlu biex jieħu ħsieb ta' Marija u Ġesu. Giuseppi ta' raġel twajbu ġus li kien u wkoll għamel dak li rid minnu l-mulej. Ftit wara, Ċesari Awgust irid jgħotti n-numru tan-nies li appartjenu għas-saltna tiegħu fil-Palestina. Giuseppi u Marija kienu ħallu darhom u jitilqu lejn Betlem, biex Giuseppi kien ġej min-nisel tas-Sultan David. Marija xejn ma xtaqet mitċċaqlaq minn dara, l-aktar li xi żmien kien għaddej ġmielu u kellha bżonn tistieħ waqt li tipprepara l-miġja ta' din it-tarbija speċjali. It-triq minn Nażaret għal Betlem kien ta' madwar 150 kilometru lejn in-nofsinhar tal-Palestina. Kien vjaġġ ta' tbatija u perikli u kien iżum madwar 4 jiem. Nisa li akkumpanjati minn xi ħmara li kienet tippermetti l-Marija tisfih xi ftit fuq dara matul it-triq. Min jaf kemm ferħu meta mill-bogħod lenqu l-belt ċkejkna ta' Betlem wara jum ieħor ta' mixi jibes. Imma int Betlem ta' Efrata ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda minnek għad joħroġ li dak li jkun prinċep Iżrael. Marija kienet imħasba mhux ftit. L-aktar meta Giuseppi għalilha ma setgħux isibu post fejn jistieħu għal-lejl. Bħal Marija u Giuseppi, ħafna nies kellhom jivvjaġġaw lejn Betlem biex jirreġistraw ruhom u allura l-lukandi kienu kollha mimlin. Min jaf ġdieħa ħaż Giuseppi meta Marija tarfitlu li għalkemm ma setgħux isibu post fejn jiskennu kien wasal il-ħin li jitwiled Ġesu. Fl-aħħar, xi ħadd kellu ħniena minn din il-koppja twajba u offrilhom kien ġoqar aktarx taħt il-lukanda. Giuseppi aċċetta. Jidher li ġolar kien hemm baqra tistrieħ. Imma possibbli li r-retarrejiet kellu jitwieled f'tant faqar. Laqqas li kien kenni wisq lar, iżda ma kellhomx għażla. Kien hemm dak il-ar u għumdu u jinten. Kenna l-annimali li joġbu jitwiled Ġesu. Hemmhekk beka l-ewwel bikja tiegħu. Min jaf kemm nitgezzu trozzu magħha Marija biex issaħħan u tisqil il din it-tarbija ċkejkna. X'misteru kbir! Alla sita s-sema u l-art jintelaq għal kollox bħala bniedem fidej Marja u Giuseppi. Verbum Dei caro factum est, il-kelma tal-Alla saret laħam u għamret fostna. Dawk li nħawi kien hemm xogħliet raba fejn ir-rajja kien iraw l-naċċ tagħhom lejl u nar. F'bejt suħur ftit li minn Betlem dirlhom anġlu tal-mulej li ħabbrilhom. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu l-Messija l-mulej u bħal sinjal ikolkom dan. Issibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura. Dlon kien għaqdu miegħu ħafna anġli ikantaw Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bone voluntatis. Gloria lil Alla f'loli ta' smawiet u slim fl-art lil dawk li oġbu lilu. Ir-rajja l-ewwel bil-kemem l-aħbar. Kienu nies foqra imwarba minn kulħadd. Iżda ma ngħidu jiġu lejn l-ar u sabu kollox kif kien qalilhom l-anġlu. Kemm kew bil-ferħ f'dan il-lejl għaddis. L-Apostlu San Ġwan jgħidilna l-Ġesu ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Niesu ma laqgħux eżis ħuti mhumiex biss in-nas ta' żmienu. Jista' jkun li l-bledmin tal-lum ukoll ma jilqgħux il-Ġesu. Għandna ħin u spazju għal Alla f'ħajjitna immorru niltaqgħu ma' Ġesu fil-quddiesa ta' kull nhar ta' Ħadd. Għandna ħin għall-familja biex nitkellmu, nieklu u nitolbu flimkien. Il-ġenituri qed iqattaw ħin ta' kwalità ma' għandna l-ulied.
qed inżurhom lin-nanniet, l-anzjani u dawk waħedhom jew li m'għandhomx min jaf magħhom. Kemm iddawru wiċċna għal bżonnijiet ta' dawk li ġew eżiljati f'pajjiżna, forsi għax ta' kulur ta' ġilda differenti jew ta' twemmin ieħor. Kemm nies fosthom xjenzati jużaw il-ħiliet tagħhom biex jeqirdu il-ħajja tal-bliedem minflok iħarsuha. Kemm nies fosthom innoċenti, fosthom tfal bħali qed ibatu bil-ġuħ, bl-għaġġ u bl-attakk bil-mwarbin, bil-ġuħ, bl-għaġġ u bl-attakki waqfin minn bombi u armi oħra f'diversi pajjiżi. Dan qed iseħħ bħalissa anke fl-art fejn twieled huwa Ġesu. U minkejja dan kollu donni nibqgħu indifferenti, qisu ma jiġri xejn. Eżis Putin Sara, f'dan il-lejl tal-miliet tajru fuqkom u d-dwejja u l-tiħ ta' qalb. Twieled l-Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Hawn kemm hawn dlam dan huwa lejl ta' dawl kbir. Ħarsu sewwa. Ebdija ħirġa mill-grotta ta' Betlem. Ejjew nersqu flimkien barrajja f'qajra dejn il-maxtura. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu li bentalla li sar bniedem id-dawl li jiddi fid-dlam. Ġesu ġie biex jerġa' jagħti l-ġmiel, il-kobor u d-dinjità lil kulħadd. Ejjew inħalluh iberikna wiċċna żgur jixel bil-ferħ. Għax tassew il-ferħ ta' Ġesu nuh fl-imħabba u r-rispett luru mal-familja, ma' sħabna l-iskola u fil-postijiet tax-xogħol. Nuh fil-qadi sew ta' dbirna kemm bħala studenti jew ħaddiema. Nuh fil-modrija li luru ma' dawk li forsi ma tantx jispettawna jew weġġawna. Hekk tassew ikun jisħoq ilna li nissejħu li Alla. Bammin Ġesu, f'dan il-lejlek speċjali nitolbok tberikna sabiex bħalek nikbu fl-erf u fil-grazzja qudiem Alla u quddiem il-bnedmin. Birek il-ġenituri, in-nanniet u l-familji kollha tagħna. Għamel li dejjem nikbu fil-qdusija fuq l-eżempju tal-familja mqazza. Ftakar fis-sħabu fit-tfal kollha l-aktar dawk li f'dan il-lejl jinsabu morda bil-ġuħ, imwarbin jew tilfu l-familja u djarhom il-gwerer. Birek lill-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna, lis-saċerdoti u reġjużi sabiex jibqgħu wassu b'ferħ l-aħbar it-tajba ta' Ġesu li ġie fid-dinja għal kulħadd u minnu. Ftakar f'dawk li f'dan il-lejl jinsabu fl-isptarijiet fid-djar tal-anzjani waħedhom jew fil-ħabs. Imla qalbhom bil-paċi u l-imħabba tiegħek. Birek lill-Malta tagħna, għamel qatt ma titlef il-fidi li waslilna permezz ta' San Pawl. Ġesu, iġbidna lejk mod speċjali fl-Ewkaristija fejn int few preżenti. Tħallilix mill-noqsum li nġabru flimkien madwarek bħallum kull nhar ta' ħadd fil-Qudiesa. Ġesu, int weled f'Betlem, il-belt tal-ħobs. Ibqajja fina fil-ħobs ħaj tal-Ewkaristija ħalli ddawwalna fit-toroq ta' ħajjitna. Viva l-ferħ qaddis tal-miliet! Viva l-ferħ paċi tal-qalb! Viva Ġesu Bambin! Erġgħu ċabxku. Viva Ġesu Bambin!
Te Deum laudamus. Iliones
Salvum fac populum tuum Dominem, et benedicere ditati tuae. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum speravimus in te. Ite Domine speravi, non confundar in nitolbu u Alla inmod tal-ħaġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u baċe b'akbar ġeddittu wara li waqan. Għamel li nissibu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif hu oġbu jieħu semmana fin-natura tagħna l-bnedmin u li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirku lil-mulej.
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Il-paċi ma'kom. To all our English-speaking guests, peace be with you. Ħuti, aħna niċċelebraw dan il-lejl qaddis, jew nitolbu lil-Mulej nissel fina l-faraġ tal-miġja tiegħu fostna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li naddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et inter abbas hominibus ore voluntatis. Benedicimus glorificamus Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Deus adius Dei, Filius Patris, Vitoris Segnata Mundi, Vitoris Peccata Mundi, susciper deprecatione nostra. Sanctus,
nitolbu. U Alla inti dawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru, għamel li kif id-dinja rafna il-misteru tad-dawl ta' ibnek, hekk ukoll fis-sema nitgħaxqu bil-ferħ tiegħu. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu f'art id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena, huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li jħabbat fit-taqtija, kull mantel marar fid-dem, jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldilna tifel, innatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep ta' sliem. Kbira tkun setetu u sliem bla qjies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Illum twildilna Salvator, Leo Cristo il-Molej. Illum twildilna Salvator, Leo Cristo il-Molej. Flimkien. Illum twildilna Salvator, Leo Cristo Anno del mole aria cetita, anno del mole flaret colla, anno del mole bercolellesmo. Flimkien. Illum twildilna Salvator, Leo Cristo il-Molej. Illum twildilna Salvator, Leo Cristo il-Molej. Habro min jum al jum, is-salvazzjoni tiegħu. X'għandru fost il-ġnus kollha il-glorja tiegħu. Fost il-popli kollha leġġu bid tiegħu. Flimkien. Illum twildilna Salvator, Leo Cristo il-Molej.
imbagħad il-baħar u kull ma fih. Ħajfraħ ir-raba u kull ma fih. Imbagħad jgħidu bil-ferħ is-siġar kollha tal-most. Flimkien. Qudiem il-mulej għaxġej jagħmel ħamil-ard u jagħmel ħamid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewat tiegħu. Flimkien. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Jitrawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tiba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tamaħjinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li tali l-nifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, illum twildilkom Salvatur, Kristu il-Mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi wkoll mar mill-Galilija mill-belt ta' Nażaret u tela l-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlem. Għax hu kien mid-dar tal-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha.
Ġara li meta kienu hemm Marija l-ilha żmien biex teħles u weldet l-ewwel iben tagħha fi sqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa mal-meħra tagħhom bil-lejl. U darilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom, tibżgħux għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu l-Messija il-mulej. U bħala sinjali kolkom dan, issibu tarbija infisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda inaqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja mis-sema. Ifaħru lill-Alla u jgħidu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq nirringrazzja li ċkejken Samuel li ġabar is-sinifikat profond ta' dan il-misteru fil-pritka tradizzjonali tat-tifel. Ma nafx jista' jżid l-isqof ma' dak li għallinna Samuel illejla. Fil-sib qasir tiegħi nixtieq li flimkien nimmeditaw fuq kelma li għallinna l-Apostlu missierna San Pawl. Fitra li kiteb fix-xuħija tiegħu waqt li kien priġunier Ruma l-wieħed mid-dixxipli żgħażagħ tiegħu Titu. Deret il-grazzja ta' Alla. Il-kelma grazzja fit-Testament il-Ġdid tfisser ukoll imħabba, ħniena, tenerezza. Aħna nħarsu lejn it-tarbija ta' Betlem, naraw li f'dik it-tarbija deret għax nistgħu narawha l-imħabba tal-Alla, l-ħnina tiegħu, it-tenerezza tiegħu għalina l-bnedmin. U x'nistgħu niġbdu minn din it-tarbija jekk mhux il-qawwa, il-kuraġġ u forsi r-rieda li għal xulxin aħna wkoll nkunu għajn ta' grazzja. Għajn ta' mħabba, għajn ta' ħniena, għajn ta' modrija, ta' solidarjetà. Il-koll nifmu li dawn huma sentimenti u valuri li d-dinja tal-lum kull wieħed waħda minna għandna għaġġ għalihom. Kemm qawwija il-profezija ta' Iżajija li titħabbar f'dan il-lejl mill-kapitlu 9 tal-profeta. Kull orq li ħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-demm jispiċċa għal ħruq biex jieklu n-nar. Għax twildinna tifel, ingħatalna iben. Fil-profezija ta' Iżajija t-twelid ta' din it-tarbija huwa b'xi mod invit, hija stedina għalina l-bnedmin biex fostna tieqaf il-vjolenza, il-ġlied, il-mibeda, il-kefrija. U din il-profezija miktuba mijiet ta' snin qabel ma twiled Ġesu, 2000 sena ilu, li għandha lura iżjed minn 2000 sena, għadha attwali. Kif qalu fakkarna Samuel illum, fl-art fejn twiled Ġesu qed jinqatlu eluf ta' nies. U l-mistoqsija għaliex? Se nieħdu b'dan kollu aħna? Se noqordu taxxew il xulxin?
tista' teqret inti poplu jew nkella tħares lilek innifsek billi toqtol li xi ħadd. Ejjew nitolbu li twelid ta' dan it-tifel li aħna qed niċċelebraw ta' Ġesu ifakkarna fir-responsabbiltà li għandna li minflok inkissru l xulxin nieħdu ħsieb xulxin. Ibda miċ-ċokon ta' pajjiżna u kelma li wkoll mill-faqar tagħna nindirizzawha lill-umanità kollha. Deret il-grazzja ta' Alla. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna ngħaddu f'dawn l-erba' tiem li għandna minn din id-dinja, kull min jiltaqa' magħna jiltaqa' ma' xi ħadd li kellu l-esperjenza ħajja tal-imħabba ta' Alla u tal-ħnina tiegħu u jqassamha u jgħaddiha lil ħaddieħor. Deret il-grazzja ta' Alla. Il-grazzja ta' Alla li skont San Pawl stess trawwimna inwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u tjieba f'dan iż-żmien. Għax il-miliet għalhekk jiġi wkoll biex ifakkarna li hemm għażliet importanti li jiddependu minna. Hemm oħrajn li ma jiddependux minna. Hemm għażliet li jiddependu minna. Illum f'dan il-lejl qaddis nitolbu l-Alla li aħna nkunu miegħu u jsalva x-xbija tiegħu li aħna jagħmilha sabiħa. Alla jsir bniedem biex jgħallem il-bniedem ikun bniedem. Maħluq fuq x-xbija ta' Alla. Rid isalva x-xbija tiegħu li hu aħna u jagħmilha sabiħa biex f'kull bniedem li huwa xbija ta' Alla tidher l-imħabba ta' Alla, il-grazzja tiegħu, il-ħnina tiegħu. U allura meta tirritornaw lejn djarkom u forsi tħarsu lejn ix-xbija tal-bambin li għandkom id-dar, ftakru li dik ix-xbija edem biex fil-qalb tagħna jidbu dawn il-kliem ta' tama. Deret l-imħabba ta' Alla. Deret il-ħnina tiegħu. Deret it-tenerezza tiegħu. Deret il-grazzja ta' Alla. Illum fil-kredu meta nfakru dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw f'dan il-lejl qaddis, ninżlu għall-kubtejna u nagħmlu mument ta' adorazzjoni fi skiet. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh.
salbuħa lina bata taħt Ponzio Pilatu, mietu difnuħ. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej fġieħ il-misteru ta' twelid imqaddes ta' ibnek li tilqa' talb u mlitana. Għall-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel, jew li huma maħqurin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħala ħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqaw lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Giuseppi u r-Rajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej li tatina il-paċi, il-faraġġ u l-ħniena li għandna bżonn f'ħajjitna u l-umiltà biex inkunu strument tal-paċi tiegħek. Bi Kristu sidna.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħadd tkun toġbok mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-lum biex din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb tiegħek magħmul bniedem, rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw bih niġġiebdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Missier ħani miċ-ċokontana nitolbuk bibna Ġesu Kristu Sidna, ilqgħu bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija slim ħarisa qada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqlaw is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U huma resqu talbu x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis li fih il-Verġni Mqadsa Marija, bla ma tifseġ bubita tat lid-dinja il-feddej. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-apposti u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu u Andrija, ġagbu Ġwanni Tumas, ġagbu Filippu Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew,
Linu, Kletu, Clement, Sistu, Corneliu, Ciprian, Laurenz, Crisogonu, Giovanni u Paolo, Cosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u it-talb tagħhom, enna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel tkun kollha kemm tiegħek wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr. Birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-isseb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jisriħu fi Kristu ilena id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħiniena tiegħek. Għatina sehem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek, Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wird magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu
Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna jinti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Bla ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
nitolbu. Għatina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna li nġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna ikun jistoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka, nawguralkom mill-qalb milli tħieni mimli paċi u faraġ. I would like to greet you and wish you a blessed Christmas. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu, keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis. Ikeċċi minnkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-feħ li rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna
ifawwal lilkom ukoll bilena u jibgħatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema. Jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rida tajba tagħkom u jseħħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inħeġġukom biex għada tinaqdu wkoll magħna fil-Katedral ta' San Pawl l-Imdina fid-9:30 ta' filgħodu għall-Quddiesa tal-Miliet immexxija wkoll mill-Arċisqof Charles Cicluna. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb u l-Miliet it-tajjeb lilkom u l-familji tagħkom.